Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum hija ġurnata speċjali ħafna. Tafu għaliex? Għax wasanna fl-aħħar ġimgħa tagħna flimkien. Kif itir iż-żmien hux vera? Jidher qisu l-biera meta tqajna l-ewwel darba jew tallimna l-ewwel ittra tal-alfabet u bdejna niskopru d-dinja maġika ta' madwarna. Ħarsu ftit xemm qudiemi. Dan huwa l-ktieb tal-memorji tagħna. Kemm għamilna affarijiet sbieħ flimkien hux vera? Skoprejna dwar l-istaġuni, il-kuluri tal-qawsalla, l-annimali tal-baħar u tal-kampanja u anke kif inżommu djarna notfa bħala tim wieħed. Imma dan kollu żgur li hemm xi ħaġa li baqgħet f'qalbkom aktar mill-oħrajn? Xi ħaġa li intom tgħidu din hija l-favorita tiegħi. Meta ngħidu li xi ħaġa hija l-favorita tagħna, inkunu tinfissu li hija l-aktar ħaġa li toġobna u li tagħmilna ferħanin ukoll. Tista' tkun il-kanzunetta favorita, il-kulur favorit, l-ikel favorit, jew anke l-logħob li l-aktar inħobbu nilagħbu mal-ħbieb tagħna. L-isbaħ ħaġa fid-dinja hija li mhux kulħadd ikollu l-istess pjaċiri hu. Li kieku kulħadd kien iħobb l-istess kulur, id-dinja kienet tkun kollha blu, jew kollha ħamra. U ma kienx ikollna qawsalla. Id-differenzi jagħmluna sbieħ. Ix-xemx qed tinżel bil-mod fuq ir-razzett. Baba, Zizi, Kika u Tetu qegħdin bil-qiegħda fil-bitħa fuq kutra, lesti biex jaqsmu l-isbaħ memorji tagħhom ma' xulxin. Kull wieħed minna jrid jgħid x'kienet l-aqwa ħaġa li għamilna din is-sena, jgħid Tetu. Baba titkellem l-ewwel. Il-memorja favorita tiegħi kienet meta skoprejna dwar l-ittri u l-vokali. Għax issa nista' naqra l-ismijiet tagħkom kollha u nista' nikteb stejjer sbieħ. Jien naqbel mal-istejjer qalet Zizi, imma l-iktar mument favorit tiegħi kien meta daqqejna l-mużika. Is-sfin u l-kanzunetti li nkantaw flimkien jagħmluni ferħana daqs qatt qabel. Il-mużika hija l-aqwa. Kika tgħidilhom li l-aktar li ħadet pjaċir tagħmel kienu l-crafts u l-logħob. Tiftakru meta għamilna d-dar bil-forom u l-imrewwaħ tal-karti? Imbagħad kien imiss lil Tetu u tbissem u ħares lejn sħabu. L-affarijiet li tallimna huma kollha sbieħ, imma l-aktar ħaġa favorita tiegħi din is-sena kienet li qattajt kull ġurnata flimkien magħkom. L-aqwa parti kienet li sirna ħbieb tal-qalb. Il-ħbieb kollha qamu bil-wifqa u taw tannieqa kbira lil xulxin. Il-vakanzi kienu qegħdin jistennewhom, imma l-memorji li bnew kienu se jibqgħu magħhom għal dejjem. Memorja favorita? 8 kapitlu. Ħbieb. Flimkien. Kemm għexna avventuri, kemm tallimna affarijiet sbieħ, kemm kliem ġdid taqna wkoll xi ftit dak li jedna u għamilna żgur qatt mhu se jiena ninsih. Wasal ħin li nitbedu kontra qalbi ħajkoll immur. Ma nafx meta nerġa' narak iżda f'qalbi tibqa' żgur. Wasal
waħda f'qalbi tibqa' żgur. Mhux l-oġġetti jagħmluna l-aktar ferħanin, imma l-ħbieb li naqsmu l-ġranet tagħna magħhom. Dik kienet waħda mill-aqwa memorji tar-razzett. U issa immislilkom tfal. Araw ftit din ir-rota enormi. Jiena ngħidilha ir-rota tal-favoriti. Għandha ħafna suġġetti li esplorajna matul is-sena. Jiena se ndawwar ir-rota kemm għandi saħħa u meta r-rota tieqaf fuq suġġett, jiena nixtieqkom tajtu vuċi kbira x'inhi l-aktar ħaġa favorita tagħkom minn dak is-suġġett partikolari. Ma tistgħux tiżbaljaw hawnhekk għax kull tweġiba hija perfetta jekk kull il-favorita tagħkom. Lesti? Ejja tlaqna 3, 2, 1, indawru! Il-kuluri. Ir-rota waqfet fuq il-kuluri. Matul din is-sena pinġejna l-qawsalla, rajna in-nar tal-ajru u anke żbajna d-djar tagħna. Issa, x'inhu l-kulur favorit tagħkom? Ejja, 3 sekondi biex tajjat. 3, 2, 1. Smajt minqal aħmar, minqal isfar ukoll u minqal blu. Il-favorit tiegħi huwa l-aħdar bħal weraq tas-siġar fis-sajf. Ejja, nerġa' ndawwar. L-annimali! Ejja, ħaffef l-annimali! Aħna tqajna ma' klieb, tates, ħut fil-baħar u safar li kantaw kbiri fil-ħodu. Minu l-annimal favorit tiegħek fid-dinja kollha? Wow! Xi ħut minnkom ħobbu l-ljuni u oħrajn il-friefet. Dawk huma tweġibit mill-aqwa. Ejja, flimkien l-aħħar dawra. L-ikel. Ejja, l-aħħar waħda waqfet fuq l-ikel. Baba u tetu sajru ħafna kejkiet bnin u panini għal pikniks. X'inhi l-ikla favorita tiegħek li l-ġenituri sajru lek id-dar? Ejdu lejja. Aġin. Pizza. Soppa. Ħataqqa li zaqqi u ħanejglek ta' ftaħtu li l-aptit ukoll. L-ikel tajjeb u bnin huwa dejjem il-favoriti ta' kulħadd. Dejjem ftakru li kull lezzjoni ġdida u kull skoperta ċkejkna kienet pass importanti fil-vjaġġ tagħkom. Imma il-vjaġġ ma waqafx hawnhekk ta'. Narakom! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu